Ġurnata ta' xoll normali inbidlet f'waħda traġika dan ek kif raġel ta' 37 sena waq qoli sa' erba' sulari u tilef ħajtu. Ir-raġel mill-Liberja residenti l-Mosta kienet jaħdem f'sit ta' kostruzzjoni meta waqgħu spiċċa f'bitħa. Is-sit ta' kostruzzjoni jinsaf triq il-pont fil-Mosta. Dan l-inċident seħħ għal ħabta s-sieta war u fuq il-post issejħu l-membri mid-Dipartiment tal Protezzjoni Ċivili, il-Pulizija u l-Ambulanza. Minkejja dan ir-raġel kien ċertifikat mejjed fuq il-post. Bil-każ, kien informat il-Maġistrat tal assa li ħasar diversi esperti biex jassistu f'inkjesta maġisterjali.